Stockholm. $1,000 worth of goods for this store. Nsellmilkom u grazzi li qed issegwu Wirtu Weredi. Wara l-istorja li jurejna l-ġimgħa li għaddiet, irċevejna ħafna mistoqsijiet minnantkom fuq il-paġni soċjali tagħna. Provajna li nirrispondu kull mistoqsija, però innutajna li l-iktar mistoqsija li kienet komuni kienet dik li issaqsu kif tistgħu taraw l-istejjer ta' negozju ta' familja li diġà urejna fil-passat. Kienna l-ewwel staġun u anke t-tieni staġun. Biex tagħmlu dan huwa faċli. Morru fuq il-Facebook page tagħna. Sibu dik l-istorja li intom tixtiequ taraw, qafsu fuqha u toħodkom fuq YouTube twinu tisgħu taraw l-istorja li tkunu għażiltom intom stess. Jekk qed joġbukom dawn l-istejjer napprezzaw jekk tafsu like ukoll fuq il-Facebook page tagħna u anke fuq Instagram. Qafsu follow. Issa wasal il-ħin li naraw min se jgħidilna l-istorja tal-negozju tal-familja tal-lum. Ejja niltaqgħu miegħu. Jien Jakulina, naħdem fin-negozju tal-familja flimkien mal-papa tiegħi Alex u oħti Gail, u jien niġi t-tielet ġenerazzjoni. Li nilqak Wirtu Weredi. Grazzi Nowlin. Inti m'intix bi ġdid fuq it-televiżjoni, ma normalment tkun qed tagħti informazzjoni lill-konsumatur. Illum għandek pożizzjoni differenti. Fil-fatt intom mhux dejjem kontu tbiegħu il-konsumatur, imma kontu bdejtu li tbiegħu minn negozju għal negozju. Imma ejn nibdew l-istorja mill-bidu għajt li ftit il-mixja tan-negozju tagħkom minn mill-bidu anke nixtieq nisma' fuq il-buznannu sakemm ħadt in-negozju f'idejk inti. Pratikament, mill-istorja kif nafa jiena, in-nannu tiegħi kien beda fil-1948 bejbet u ieħor. U kien beda bħala grossista, ġifieri kien jixxi l-xogħol minn hawn Malta u jerġa' jqassam ġol l-ħwienet oħra. Però bħalma tajjeb inti, il-buznannu tiegħi, ġifieri il-papa tan-nannu, kien diġà f'negozju ieħor u kien fil-verità fis-settur tal-manifattura. Dak iż-żmien bejwet u ieħor minn records li għandna beda xi 1929. Kien rama fabrika li tagħmel il-polish ta' żraven. Għax bħalma nafu dak iż-żmien kien hawn servizzi u kien hawn domanda li hemm. Inqalat il-gwerra u bejnithom forsi kellhom idea differenti u jsu kulħadd telaqa' rashom. U bekk kien nannu reġa' beda fil-1948. Baqa' sejjer bħala grossista għal diversi snin. X'kien ibih bħala grossista? U kien jibjaw il-fajenza, affarijiet li tuża ġodar, borom, friket, ski, kien affarijiet ta' kċina biex tajtek. Li fil-fatt dak il-negozju baqa' għaddej sa 2000s bej wieħed u ieħor, sakemm imbagħad libna kompletament. Tul da' żmien li kien ta' grossista qatt m'għamel xi diversifikazzjoni fin-negozju? Iva, fil-fatt imbagħad fil-1964 kien ħanut, kien ħover ħanut ġo Tower Road ta' Sliema li fil-fatt kien ibih l-istess affarijiet tad-dar. Li kien jismu Bonds u aħna qajna bl-istess isem tul dan iż-żmien, l-isem ta' Bonds mhux aħna tajnilu. Beda bil-retail li fil-verità u mbagħad qleb daqsxejn il-ġeneru, ġifieri minn qed ibih lil-ġol ħwienet qed ibih issa direttament lill-konsumatur. U hemmhekk beda anke jġib xi xogħol minn barra li kien jaħseb li jgħott għall-konsumatur ma baqax jiddependi li jixtri kollox minn hawn Malta prattikament. U fil-fatt dan tul ta' żmien kien waqaf iqassam ġol ħwienet. Tajjeb ngħid li dak iż-żmien il-papa tiegħi kellu bejn u tħor 12-il sena.
U għalfed najdan, għax meta kibri l-papa fil-fatt kellu xi 17 sena u daħal fin-negozju tal-familjar, ġifieri dak żimman nannu tiegħi, reġa qabad iżid il-linja tax-xogħol li importaw ġifieri beda ikabbar. U l-idea tiegħu kienet li qassam ġol ħwienet. Fil-verità meta jirrakkonta jgħid ukoll li seta' jġib konsejjet akbar u xogħol iktar x'inhu tbih ġo ħanut wieħed biss, ovvjament ix-xelta hija limitata. Sa dan iż-żmien kien jaħdmu n-nannu il-papa u ftit wara kien ġieħu l-papa jaħdna fil-ħanut. Però forsi tajjeb anke li ngħid li iż-żmien li n-nannu kien grossista u l-ħal ħanut kienet taħdem ukoll in-nanna tiegħi fil-ħanut. Ġifieri fil-għodu meta kellha tfal l-iskola biex ngħidu hekk, in-nannu kienet għandha ġol l-ħanut, in-nannu kien jagħmel xogħol ieħor u ma tfilaxija ikompli n-nannu ġol l-ħanut biex ngħid hekk. Meta laħaq jaħdem il-papa li bejwiet ieħor naħseb kien xi 1969, ġieli kellu 17-il sena, l-istess ħaġa, beda jġib ix-xogħol minn barra, fil-verità kienu ħadu mbagħad xi uffiċċju ġo taslima stess, ġo tal-Jaferro Center, u l-idea kienet li jkun viċin tal-ħanut. Ġieli meta jilqalgħu n-nies ġol ħanut u mhuwiex ilaħqu, kienu jċemplulu pratikament jaqsam it-triq jgħin fil-ħanut u jkompli jgħinha. Min għandu negozju tal-familja, jaf li diffiċli s-separa n-negozju mill-familja. Ħafna drabi it overspills id-dar u mbagħad ikollok naqrajnuna mill-forsi mill-mara, mit-tfal. It-tfal awtomatikament ħafna drabi l-idea tagħhom huma li jaħdmu mal-negozju. Il-fatt anke tajjeb li ngħid li jien moħħi dejjem kien li naħdem mal-familja kważi qatt ma konsidrajt linja differenti. Konsenajlek, inti qed tgħid l-istorja tiegħek hawnhekk biex iġib eżempju tgħid l-istorja tiegħek. X'ġara bil-ħanut imbagħad? Għax fil-ħanut kontu mhux inti biss mal-papa, mhux il-papa tiegħek, għax inti kont għadek kien hemm minn nannu u kien hemm ħu l-papa wkoll. Allura nannu il-papa tiegħu kien ukollha fil-ħanut, però primarjament il-papa tiegħek kien joħseb il-wholesale, ġifieri qassam fil-ħwienet. Għadda żmien, naħseb fil-verità il-ħanut il-fajenza ma baqgħetx daqshekk sejra tajba, popolari, u kien hemm żmien fil-80s, early 80s, iddeċidew li pratikament il-ħanut bil-fajenza jalquh. Dak iż-żmien il-ħanut qelbuh bil-ġugarelli u komplu bil-fajenza fil-household, qasmu ġol wieħed. Eventwalment il-papa tiegħi u ħuh kienu iddeċidew li jinfirdu. U fil-verità tiegħu baqa' bil-ġugarelli, baqa' bil-ħanut, bil-retail, u l-papa reġa sar grossista biex ngħid hekk, jiġifieri kien immuvja ġo fejn kellhom l-imħażen, kellhom żewġ imħażen l-ħamrun dak iż-żmien. Milli jgħid il-papa, għax jien kont għan-niżar dak iż-żmien, dejjem ritt apparti li kabbar ritt ikollu post iktar ċentrali. U rrid li ġo dal-post ikollu biex ngħid hekk eżibizzjoni tal-affarijiet li qed jimporta. Biex meta jmorru tal-ħwienet għandu floket jaraw ħafna kaxxi u l-affarijiet ġol kaxxi. U xin jgħidlu sma nista' nara fejn fien din il-kitla u joħorġ minn ġol kaxxu jurilu, ikunu dejjem eżibiti biex jista' jaraw ovvjament ibbieħ iktar. Ġarli meta beda jfittex ritt ikun fuq triq prinċipali li naħseb kien deċiżjoni importantissimu anke biex naslu fil-verità fejn wasalna llum, għax dak iż-żmien meta taħsib għandek bżonn maħżen ġo post ċentrali, però kienet deċiżjoni importanti ħafna. Jiġifieri din l-art li qed titkellem fuqha fejn għadkom illum il-ġurnata. Ekku, fil-din inxtrat bejwet ieħor 88-89. Fin-90 immuvja biex ngħid hekk bħala wholesaler fejn qegħdin illum. Kien bena sa tieni sular, però kien kbir wisq għalih dak iż-żmien. U baqa' juża l-sular t'isfel anke għax il-finanzi taħu li l-estiz emmek biz, dak iż-żmien ġifieri kien għalqu, għalqu bl-aluminium, però s-sular ta' fuq qatt ma ntuża. U bħal meta jtinti ħa fejn qegħdin preżentament minn fejn għadhom operaw. Inti u oħtok Gail, sa dan iż-żmien kontu għadkom mhux fix-xena? Le, fin-1990 il-fatt jinkelli xi 11-il sena meta mmuvja. Ma konniex fix-xena u konna, għax bħal ma tqabel. Il-familja, il-negozju tal-familja dejjem fuq id-dar ħa jitkellem fuqha. U l-papa wara l-ħin tax-xogħol li kienu jispiċċaw xogħol dak żmien fil-ħamsa ta' filgħaxija bejwiet u ieħor, jiġi d-dar u kellu kien jagħmel l-inkwatri dak iż-żmien. Ġifieri l-mami mal-ġurnata ta' kollha l-iskola kienet tipprepara ħafna xogħol, jiġi l-papa u jagħmel ix-xogħol biex ngħid hekk it-tqil, probabbli jippakkjhom, jalqahom jissiġilhom press li jiġu
pakket naqat għallak zmin u bati l-estijom u jistivom u poġi fil-karotza l-għala. Allura għanna konna uħti għedizar minni, kella 6-7 snin dak iż-żmien. Però jien, mux għanajt war l-skola, però fissajf, holidays u għek konna għatu daqqatijt kif nistar fl-inkwatri, minnat fuq ħġiġ tal-inkwatri, per eżempju, għabel jgħamlu l-istampa u jgħalqu għu ikollu ħġiġ nadif, ġaluk s nadaf xinaqra, ġviri dejjem konna involuti. U forse tajjef anka najt għu għek nuħu spunzajl, l-ħagġa mettiku minn ikun f-negozju dejjem jaħdem ħafna, ġviri mux, xaw minn jaħseb imminti, kellek il-negozju ta' missirek, dejjem sibta faċli, nista' nitkellem għalija u l-oħti qatma kienek, ġviri kull ma ridna kollox kellna naħmu għalija, ġviri jek irridu. U xinu, jgħidlek orrajt, ma nagħti t-tejn nofsija fil-garax ta' melek, jew trid taħsel il-karozza jew t-tejn bdik. Ġviri dejjem konna involuti bħala tfal biex ngħid hekk. Ġieri kienet iktar lezzjoni, iktar qed nitgħallmu li tittaħdem jekk tiġi ħaġa taħdem għaliha. Ġieri ma jaqgħux mistiġar affarijiet biex ngħid. U fuqek naħseb ħadmet għaliex inti minn min tkont żgħir kont tara kif se tagħmel xi negozju. Fil-fatt għandi nqas tejjer jien mindu kelli 11 sena, ġieri mindu l-papa mmuvja ħattart, fis-sajf kont inkun kważi kuljum hemmhekk. U tibda titgħallem il-prodotti, ovvjament. U meta spiċċa s-sajf, bdejt ngħid ma kif nista' naqla ċara żgħira żejda. U kien iġib batteriji dak iż-żmien ġifieri li jaħdmu l-appliances bihom it-tojs tat-tfal. U aħna minna x-xahar. Kont wara l-iskola darba fil-ġimgħa kont naqbad dawn il-batteriji, naqbad ir-rota, indur 5 tieħuinet li kemm minna x-xahar, kien hemm niftakar stationers, kien hemm ħanut tar-ritratti, li min jista' jkollu bżonn il-batteriji. Kelli samples tal-batteriji u nieħu l-ordni. Jiġifieri sa grossista żgħir kont. Ekku sa ċertu punt, jiġifieri immur nieħu l-ordnijiet, jgħidu li jridu l-għada jġibhom il-papa immur intihomlhom prattikament u nitħallas. Dik hija l-ogħla pocket money. Ekku ta' negozju li kont nagħmel. L-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma tifforma parti mill-Ministeru tal-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża. U l-għan ewlieni tagħha huwa li ttejjeb dawn iż-żewġ oqsma tal-Enerġija u l-Ilma kemm mill-lat ta' sostenibilità ambjentali kif ukoll mis-sigurtà tal-provvista. Għalhekk l-Aġenzija dejjem toħloq biex taħdem biex toħloq timplementa u tikkoordina policies fuq l-Enerġija u l-Ilma. L-Aġenzija taħdem ma' ħafna entitajiet differenti u dejjem tipprova toħloq kampanji ġodda kif tista' twassal il-messaġġ tal-importanza tal-effiċenza tal-enerġija u l-konservazzjoni tal-ilma. Dan isir kemm ma' tfal studenti li għadhom l-iskola permezz taċ-ċentru għajn li għandna Rabat, kif ukoll ma' l-familji jew residenti fid-djar tagħhom permezz tal-house visits. Ovvjament ma jonqos ukoll ix-xogħol mal-industrija, ma' qdiet volontari u wkoll ma' riċerkaturi permezz ta' skemi li jiġu introdotti kull sena li tilħaqhom u li tinċentivhom aktar biex ikomplu jaħdmu fuq dawn iż-żewġ setturi. L-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma dejjem tipprova tħares lejn il-futur u dejjem nippruvaw naraw x'nistgħu nagħmlu biex inkomplu ntejbu dawn iż-żewġ setturi tant importanti billi inkomplu naħdmu fuq il-preservazzjoni tal-ilma u l-konservazzjoni tal-enerġija. Uħtok imbagħad kif bdiet involvi ruha? Uħti differenti ħafna minni. Gejl biex tgħidu hekk perfezzjonista, bnidma tal-punt ħafna. Bdiet fis-sajf, però bħal mod il-papa kien waqt li qed taħdem m'hemmx distinzjoni bejn it-tfal u l-impjegat. U waqt kienet tħobb toħroġ, titmur mal-ħbieb, allura kienu jikklaxjaw ħafna fil-bidu, ġiri kemm dak iż-żmien kellha 16-17 sena bdiet taħdem, tgħidlu pa jiena ta' sejra l-baħar qegħdu le, mur il-baħar wara tlieta pereżempju wara l-erba'. U kienu jispiċċaw jilletikaw u jtitlaq. Allura gejl ġietu telqet kemm darba min-negozju. Però llum taħdem bana, tieħu ħsieb ix-xogħol li jrid ċertu attenzjoni. Jien tajjeb biex inbih, ġifieri u nħobb inkun man-nies. Oħti tajba biex tbih, però ħabba li tal-punt tagħmel xogħol li l-ordnijiet jgħaddu kollha minn taħt idea. ċertu affarijiet li jridu ċertu attenzjoni, ċertu dettall, ħabb li perfezzjonista
tuħsib ħafna il-back office work? Li, intom għamiltu diversifikazzjoni wkoll. Kontu grossisti, imma mbagħad bdejtu tħaltu fid-do it yourself. L-idea kienet li ikollok għamara li tista' tibni inti biex ngħidlek. Ġifieri illum saret iktar popolari anke ħabba dal-kumpanijiet barra li jagħmluha, inti tmur tixi flatback. Kien ikollna l-istock, trid fil-verità bdejna bil-kċejjen. Trid kċina min kien fil-ħanuti qassamlek il-xandek bżonn ikunu lesti fuq l-iskaffar u jekk trid tista' taqbad u toħodhom miegħek. Ġara li wara ftit żmien min kien jieħu ħsieb dan in-negozju weġġa u ma jistax ikompli sena tant jieni qatt l-ewwel sena università, spiċċajt l-ewwel sena università, kien is-sajf minħabba li kien is-sajf u jien qed ngħin fin-negozju sakemm dan qatt l-isptar mhux ma jistax jiġi għax-xogħol, ħadd pratikament over it-tmexxija tal-ħanut. Kien hemm ukoll domanda lin-nies bħalma tlek do it yourself kien għadu fil-bidu u bdew jgħidulna isma tista' tarmaħ ilha mara u għalkemm ma kontx ingranat għalhekk rajt kif għamilt u bdejna anke noffru s-servizz li narmaw la mara. U tgħidli lura qal fejn ma kellux imorru għal mod tal-kelma ma studaxxa jew kumpaniji oħra. Il-fatt li aħna kellna la mara in stock li bidem jista' jiġi u tarmalu kxina l-ġimgħa d-dieħla kienet rivoluzzjonarja, kienet differenti. Plus li l-prezz kien differenti ħafna għax konna nużaw il-kunċett tal-mass production, mentri ma studaxxa jagħmel kċina waħda, jarma u jibda oħra, mentri aħna konna tinqattaw ħafna kċejjen f'daqqa. Dak iż-żmien konna nixxu kollox mil-lokali, ġifieri jekk kien il-karkassa, jekk kien huma l-bibien, jekk kien huma il-hardware kollox, iċ-ċappetti, viti, fittings kollha konna nixxu kollox mil-lokal, kellna suppliers diversi. Kienet ngħidu żmien ta' 1996, ġifieri importazzjoni fl-amara għalkemm kienet possibbli dak iż-żmien kien hemm il-levies li kienet tajba għax tipproteġi il-manifattura lokali, però biex timporta xi ħaġa insejt l-ammont eżatt jidhri li kien nitkellmu bil-Maltin dak iż-żmien xi 3 pounds, 3 lira Maltin 50 kull kilo, sa kxina tiżen mijiet ta' kilo. Allura il-level li tħallas fuqha kien ħafna iktar mill-valur ta' kxina. Bdejt inżid fil-volum u fil-bejħ, però irrealizzajt ukoll meta għamilt daqsxejn costings li jiena tinħallas ħafna tal-manifattura. Allura kien hemm żewġ affarijiet, għandi problema bis-suppliers u għandi qed inħallas ħafna flus li fil-verità dak iż-żmien kont irraġunajt li nista' naqalħhom jiena. Smort forbatlus ma jekk nixxu l-magli nagħmlu l-karkassi tal-kċejjen, daw bil-bejn għandna bħalsa fi żmien sena ħanifduhom. Għalli tajjeb għalli fejta taħdimhom, għatlu fil-kas inti iċċaqal fuq bl-affarijiet tiegħek kollha u jinniħu biċ-ċoħra mill-maħżen tiegħek. Xtajna l-magni u bdejna manifattura żgħira. Li s-sobija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea għamlitilkom effett fin-negozju? Iva, fil-fatt għamlet differenza kbira, bent dak iż-żmien ma kontx nimmaġ differenza ħadd għamel. Minħabba li fetħu l-importazzjonijiet u waqfu l-levies, aħna bdejna nimportaw minn flok nimmanifatturaw. Kienet ħafna l-esperjenza tal-papa fl-importazzjoni għax hu tinsiex dejjem kien iġib minn barra, mentri jien kelli l-esperjenza fil-manifattura u fil-bejħ. Allura hemm daħlet l-esperjenza tal-papa biex għenet ħafna. Fl-2002 kont morna Milan, tinsiex Malta daħlet fliju 2004 sentejn qabel. Għażilna li ħsibna li kienu l-aqwa kumpaniji għalina u fil-fatt għamilna ftehim magħhom u ġibna samples fl-aħħar ta' 2002, ġifieri bdejna ngħidu kważi sena bil-qudiem. Però ġara li l-importazzjoni l-levies waqgħu qabel, allura konna on time biex inġibu l-amara minn barra. Il-bejħ żdied għax ovvjament dak kien prodott ġdid u l-Maltin kellhom qatt għalih. Il-ħanut li kellna issa bdaqgħa waħda ġie antikwat u żgħir. Kellna anke bżonn ta' ħafna ta' spazju, allura deċidejna hemmhekk li nagħmlu refurbishment sħiħ tax-showroom. F'dak il-punt kważi l-papa deċida jieqaf mill-importazzjoni tal-affarijiet tal-fajjenza u qabad jgħin iktar lili u l-oħti għax kien hemm bżonn ta' xi ħadd li jgħinha biex ngħidlek fl-importazzjoni u qabad jgħinha hemmhekk. Fil-fatt imbagħad nimxu l-qudiem fl-2009 pratikament ix-showroom li kellna bnejna solar ġdid. Minn hemm l'hemm il-kumpaniji ta' barra kienu kuntentissimi bina. Hemm kumpanija partikolari u mbagħad qalt in-nisman tkom nixtiequkom tkunu franchise tagħna. Li ħolqot ilna wkoll problema għax id-ditti l-oħrajn li kellna fisser li rridu naraw sa nagħmlu bihom.
ġejna b'kumpanija tal-amara waħda, però hija tajba tagħmel kollox li u spiċċajna nġibu kollox minn għandha pratikament. Li għadu hekk sal-ġurnata tal-lum. Bħala bord ta' diretturi għandkom membri li m'hemmx fil-familja li huma diretturi? Le, fil-fatt hija l-familja tagħna biss, jien il-papa u ħtin. U pjan ta' suċċessjoni? Fil-fatt dak forsi naħseb iktar se jkellmek il-papa fuq għax tinsiex inadni nieħu ħsieb ħafna mill-bejħ ix-xogħol tal-karti għad f'idej oħti u dawk l-affarijiet għadhom fil-verità f'idej il-papa. Mela tit insaqsu lil Alex Aquilina, ħa naraw il-kumment tiegħu x'inhu. Kont ili naħseb fuq il-pjan ta' suċċessjoni u kont qiegħed natwaħ bil-mod il-mod. Fil-fatt kemm li u kemm Gail kienu diġà għandhom xi shares fil-kumpanija, once illi mbagħad ħarġet il-Family Business Act, libt shares kollha fuq isomhom, illum huma shareholders ewlenin tal-kumpanija. Peress li huma għadhom żgħar u tfal tagħhom għadhom żgħar ħafna, għadu daqsxejn kmieni wis biex naħsbu fis-suċċessjoni tagħhom. Però fil-statut il-ġdid għamilna provvedimenti kif jissolvaw problemi jekk xi darba jinqalgħu. Il-papa għamel il-parti tiegħu, inti bħala t-tielet ġenerazzjoni għandek pjanijiet kif se tmexxi il-negozju u tih lir-raba ġenerazzjoni? Il-verità nojlin le, mit-tfal tiegħi u toħti għadhom pjuttost żgħar. Għadu ma bdejx naħseb fuq għale, però forsi wara dal-programm tajjeb nibda naħseb kif sa nkomplu. Eżatt. Jina nawgura lilek u lill-oħtog Gail li tkomplu tkabbru u s-saħħu in-negozju kif għamel il-papa qabilkom u li tgħaddu negozju iktar b'saħħtu lill-raba ġenerazzjoni tagħkom. Fl-istorja li smajna l-lum ta' negozju tal-familja ieħor, smajna rigward dak dik it-tranzizzjoni illi dejjem nisħu li għandha ssir minn ġenerazzjoni għall oħra, speċjalment fil-ħajja jew tal-fundatur jew inkella jekk ikunu għaddew numru ta' ġenerazzjonijiet f'dik il-ġenerazzjoni li tkun qiegħda tmexxi n-negozju dak iż-żmien. Smajna wkoll kif dan in-negozju uża inċentiv li kien daħal fis-seħħ wara li daħal fis-seħħ il-att tan-negozju tal-familja fl-2017 li ma' inċentiv kien jippermetti negozji tal-familja li jagħtu b'donazzjoni in-negozju tagħhom lill-ġenerazzjoni li jmiss u jħallsu perċentwal ħafna iżgħar minn dak li huwa mħallas jew kien imħallas normalment jew f'każijiet fejn għandek negozju li mhuwiex negozju tal-familja fuq dak it-trasferiment tal-isħma u anki ta' proprjetà immobli li tkun tintuża f'dak in-negozju. Hawnhekk qed nitkellem fuq inċentiv illi ħafna nies jafuh bħala dak l-inċentiv ta' 1.5% fuq it-trasferiment tal-immobli jew inkella fuq eżenzjoni fuq it-trasferiment tal-isħma tan-negozju. Bi pjaċir ngħid ukoll li dan l-inċentiv jew din l-eżenzjoni llum il-ġurnata reġgħet ġiet imħabbra waqt il-budget għal pajjiżna għas-sena 2023. Jiġifieri sal-aħħar ta' din is-sena din l-iskema ħad tkun għadha miftuħa u terġa' tiftaħ minn Jannar tas-sena d-dieħla sal-aħħar tas-sena d-dieħla. Hawnhekk ukoll ninkoraġġixxi l dawk in-negozji kollha illi qegħdin jaħsbu biex jibdew b'dan il-pjan ta' suċċessjoni ħalli jgħaddu n-negozju u jitrasferixxuh lill-ġenerazzjoni li jmiss biex jużaw dawn it-tip ta' inċentivi. Għax dawn it-tip ta' inċentivi jgħinu lill-ġenerazzjoni li jmiss biex jieħdu nifs ħalli meta jidħlu fis-sarbun tal-familjari tagħhom jew dawk li qegħdin imexxu n-negozju tal-familja f'dak iż-żmien huma jkunu jistgħu jibdew f'dan ix-xogħol mingħajr ma jkollhom iġorru biss qawwi finanzjarju illi normalment jew tradizzjonalment konna nafu illi kien ikollhom iġorru meta jittrasferixxu dan in-negozju fil-ħajja tan-negozju tagħhom. Smajna wkoll kif dan in-negozju li llum il-ġurnata qiegħed fit-tieni ġenerazzjoni tiegħu eventwalment qed jippjana biex ikun jista' jgħaddi għat-tielet ġenerazzjoni. Smajna wkoll kif dan in-negozju li llum il-ġurnata qiegħed fit-tieni ġenerazzjoni tiegħu qiegħed jaħseb kif jista' jgħaddi n-negozju lill-ġenerazzjoni li jmiss, bid-differenza li f'dan il-każ il-ġenerazzjoni li jmiss għadhom tfal żgħar. U allura forsi qatt m'hemmx daqshekk jew mhux qed tinħass daqshekk l-urġenza illi jsir dan il-pjan ta' suċċessjoni daqshekk malajr,
Għalu koll illi diġa imħsib u dan il-ħsib diġa formulaħ fl-istatut tal-kumpanija taħħom sabiex ma jkunx hemm problemi l-qoddim. U minn hawnhekk ninkoraġġixxi ħafna lin-negozji tal-familja anki dawk illi qatt għandhom ġenerazzjoni ġdida li għadha żgħira ħafna biex ma jħallux għall-aħħar biex jibdew jippjanaw u jagħmlu dan il-pjan ta' suċċessjoni. Hawnhekk spiċċajna storja oħra ta' negozju ta' familja Maltija, storja li se tmur fl-arkivji tagħna ta' wirt u eredi. Din l-istorja li għadna kemm smajna u ritna biċċar li negozju biex jikber u jitkattar mhux b'kombinazzjoni jew inkella b'xorti tajba, imma jrid ikollok ħafna u ħafna konċentrazzjoni u tħares il-qudiem u taġixxi biex meta għada jasal tkun preparat għalih. Sakemm nerġgħu niltaqgħu biex nisimgħu storja oħra, jiena nixtieqilkom saħħa u kuntentizza. Nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi. Korti Fjell, O'Hea Opticians, Charisma Collections, Screen Salon Tajbix, Teoxen, Newmi, Bata, Plan H Healthy Eats.